Tnieda is-servizz ta' assistenza professjonali mneħlas għal dawk iċ-ċittadini li jiġu affettwati minn siti ta' kostruzzjoni biswithom. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard. Dan is-servizz pariri legali u tekniċi se jingħata minn 10 avukati u 10 periti. Il-Ministru Attard sostna li dan is-servizz se jagħti serħan il-moħħ lin-nies waqt li se jkun qed jgħin partikolarment lil dawk li jħossuhom dgħajfa. L-Aġent Kap Eżekuttiv tal-Awtorità l-Bini u l-Kostruzzjoni il-BCA, il-Perit Rodrik Bonnici spjega li persuni jeħtieġu l-assistenza għandhom iċemplu fuq il-helpline 138. Hawnhekk il-persuna affettwata se tkun assistita minn rappreżentant li se jieħu id-dettalji u minn hemm jiġi determinat jekk il-każ hux wieħed ta' natura legali jew teknika. Wara li ssir laqgħa bejn il-persuna titlob is-servizz u l-professjonist tas-senjat tkun tista' tibda tittieħed azzjoni bilan li drittijiet taċ-ċittadin ikun imħares u l-iżvilupp ikun jista' jsir kif suppost u bl-inqas inkonvenjent. Konna numru ta' każi fejn it-terz ikun jixtieq aktar informazzjoni teknika jew legali rigward dawk id-dokumenti li ġew sottomessi, għal daqstant aħna min-naħa tagħna permezz tas-servizz li ħajkun qed nagħtu kemm ta' peritu ta' avukat ħankunu qed nagħtu informazzjoni aktar ċara, aktar dettaljata biex il-persuna li qed tgħix fil-proprjetà ma' ġenb fejn ħajsir ix-xogħol ikollha aktar serħan tal-moħħ. Il-Ministru Attard kompla li dan is-servizz ġdid u parti minn kullana ta' riformi li qed isiru f'dan is-settur fosthom il-helpline 138 stess li hija aċċessibbli 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa u qal li sa tmiem il-ġimgħa li għaddiet daħlu mal-1600 telefonata bi 3/4 minnhom ikunu rapporti u mistoqsijiet dwar siti ta' kostruzzjoni. Il-Ministru tenna li b'tali riforma diġà żdiedu sew l-istandards fis-settur tal-kostruzzjoni. Dan huwa servizz li mibni msejjes fuq l-esperjenza ta' dawk li ġarbu sitwazzjonijiet ta' dan it-tip. Arafna li hemm sitwazzjonijiet fejn dawn in-nies qed iħossuhom letteralment helpless quddiem sitwazzjonijiet li jkunu qed jiffaċċjaw fis-settur tal-kostruzzjoni u għalhekk ħassejna ħtieġa li ngħinu dawk li huma meqjusin bħala il-parti żvantaġġjata billi nofrulhom assistenza kemm ta' avukat biex joħsib l-aspett legali kif ukoll l-aspett teknika permezz tal-assistenza ta' perit.